Fl-ewwel kwart tas-sena il-Gvern nefaq ftit aktar minn nofs biljun euro, żieda iżjed milli previst fil-budget għal din is-sena. Dan hu dovut peress li f'dan il-perjodu l-Gvern nefaq ma' 93 miljun euro f'miżuri biex inaqqas l-impatt negattiv li ġabet magħha l-imxija tal-coronavirus u biex is-settur privat iżomm l-impjegati fl-impjieg. Dan ħalla l-effett tiegħu hekk kif ir-rata tal-qatt f'dan il-perjodu inżammet taħt l-4,000 persuna. Dawn iċ-ċifri nataw mill-Ministeru għall-Finanzi Edward Cicluna f'laqgħa mal-imsieħba soċjali fih dan il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD bi preparazzjoni għal baġit multimiljonarju li se jressaq il-Gvern nhar it-Tnejn li ġej. Il-Professur Cicluna qal li dan il-budget se joffri inċentivi lin-negozji sabiex l-ekonomija tiġi stimulata wara l-imxija tal-COVID-19 u għaldaqstant sehem l-imsieħba soċjali f'dan il-proċess huwa kruċjali. Qal li dan il-budget mhux sieħu post dak li normalment ikun imressaq f'Ottubru, iżda huwa meħtieġ fiċ-ċirkostanzi straordinarji li ġab miegħu dan il-virus sabiex ikunu mħarsa l-impjiegi u l-ħaddiema. Tipprova tilħaq huwa li n-negozji jkomplu jisostnu, tibqgħu jiġu sostnuti, l-impjiegi jibqgħu hemmhekk. Ħalli meta mbagħad id-domanda tiġi ftaħħa, inti ma tkunx otort imma tkun b'saħħtek. Aħna nixtiequ li pajjiżna jkun kompetittiv, il-Gvern les li jgħin u nisperaw li dal-budget jolqod dawn l-oġġettivi. Il-Ministru rimarka li minkejja li pajjiżna sofra bħal bqija tad-dinja, diversi setturi tal-ekonomija komplew għaddejjin bil-ħidma minħabba d-diversifikazzjoni tal-ekonomija Maltija, fosthom il-qasam tal-kostruzzjoni u s-suq tal-proprjetà. Dawn iż-żewġ setturi reġistraw żieda fil-valur miżjud ta' 14.1% u 9.2% rispettivament. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali Carmelo Abela sostna wara l-Gvern laħaq patt soċjali fih dan l-MCESD u għażam kemm tuba għaddej b'ħidma kontinwa sabiex jiġu salvati l-impjiegi u l-ħaddiema jibqgħu pagi diċenti u kundizzjonijiet tax-xogħol xierqa. Għall is-sagrifiċċju li saru minn kulħadd jidher biċ-ċar li qed iħallu l-frott anke meta wieħed qabel is-sitwazzjoni ta' Malta ma' dik ta' pajjiżi oħra, hekk kif id-differenza hija sinifikanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.